Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodrigue Galdes, ħabbar li dawk il-persuni li benefikaw mill-iskema tal-First Time Buyers għal kuntratti li saru s-sena l-oħra se jkunu qed jirċievu l-ewwel pagament tagħhom matul dan ix-xahar. F'konferenza tal-aħbarijiet hu qal li sal-aħħar ta' Ġunju l-Awtorità tad-Djar se tkun qasmet sal-lum 6,970 pagament u sostna li dan seta' jkun possibbli bis-saħħa ta' investiment aktar minn 6 miljun u nofs euro. L-iskema tal-First Time Buyers immaniġjata mill-Awtorità tad-Djar qiegħda tħalli total ta' 10,000 euro fil-bwiet ta' kull beneficjarju fuq medda ta' 10 snin. Matul il-konferenza ġie spjegat kif kull min xtara l-ewwel proprjetà tiegħu s-sena l-oħra ġie mħeġġeġ japplika għal din l-iskema biex kun jista' jirċievi l-pagament sa dan ix-xahar. Sa dan it-tant il-Ministru Galdes ħeġġeġ lil dawk li għadhom ma applikawx għal din l-iskema biex jagħmlu l-pass. L-Awtorità Djar ser tagħti wkoll ċans l-aħħar ta' Lulju għal min għadu ma applikax għal min xtara l-proprjetà tiegħu fl-2024 għad fadlilhom fl-aħħar ftit ċans li japplikaw. B'hekk aħna nkunu wettaqna il-weda solenni li ngħinu liż-żgħażagħ tagħna għal min qed jinvesti fl-ewwel proprjetà tiegħu. Il-Ministru Galdes ikkonkluda billi sostna li l-iskemi tal-Awtorità tad-Djar qed jgħinu persuni inkluż bosta żgħażagħ isiru sit ta' darhom u qed ikomplu jsaħħu l-purchasing power tal-familji Maltin u Għawċin. Dan anke jekk pajjiżna għandu waħda mill-ogħla rati ta' home ownership fl-Unjoni Ewropea kollha. Preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa li saq li l-awtorità qed tkun ta' sapport tal First Time Buyers mhux biss b'mod finanzjarju imma anke permezz tas-sit firsthome.mt li jservi bħala gwida għal dawk li jinvestu fl-ewwel dar tagħhom.